Il-budget tas-sena d-dieħla jaċċerta li Malta ssaħħaħ il-qasam ambjentali tagħha b'numru ta' miżuri, skemi u proġetti fosthom fejn jidħol it-tħaddir ta' diversi postijiet, it-trasport sostenibbli u l-maniġġjar tal-iskart. F'konferenza tal-aħbarijiet fil-fost tal-imdina l-Ministru għall-Ambjent u l-Ippjanar Arun Farrugia spjega kif pajjiżna se jkollu pjan ġdid tal-maniġġjar tal-iskart sal-aħħar ta' din is-sena u għall-ewwel darba se tiġi indirizzata s-separazzjoni tal-iskart mis-settur kummerċjali. Illi għal-ewwel darba se jkollna din l-istrateġija li tmiss ukoll mal-iskart kummerċjali, ġifieri tal-lum il-familji jisseparaw, issa jmiss ukoll li nħarsu lejn l-iskart kummerċjali biex bekk fost 5 setturi oħra nkunu nistgħu nilħqu l-miri li pajjiżna għandu qudiemu issa u fi żmien li ġej. Farrugia spjega li tħabbar investiment ta' 220 miljun euro mill-Fond għar-Reżiljenza u Rkupru li ammont sostanzjali minnhom se jkun iddedikat għal tranzizzjoni ħadra. Tenna li s-sena d-dieħla wkoll se tibda l-iskema tar-ritorn tal-kontenituri vojta tax-xorb u semma it-twaqqif tal-importazzjoni ta' prodotti magħmulin minn plastik li jintuża darba mill-ewwel ta' Jannar tas-sena d-dieħla. Is-sena ta' wara se jieqa fil-beħ tal-istess prodotti. Il-Ministru Farrugia semma l-investiment ta' diversi miljuni biex tħaddru aktar żoni pubbliċi u privati f'pajjiżna. Proġetti ta' tħaddir fil-postijiet fejn ngħixu u fejn naħdmu, qed naraw l-ewwel vertical green walls fil-pajjiż għandna 4, qed naraw skema ġdida ta' green facades, ġifieri l-familji jkollhom iċ-ċans li l-faċċata ta' dar tagħhom titħaddar b'mod professjonali, imma qed naraw ukoll diversi proġetti li jkomplu jaraw iż-żoni rurali tagħna jihdaru, ġifieri afforestazzjoni mhux biss fil-postijiet pubbliċi, imma wkoll ħanniedu skema fejn anki postijiet privati jistgħu jkollhom allura afforestazzjoni huma wkoll. Fost miżuri oħra li tħabbru fil-budget hemm dawk li jittrattaw il-ġlieda kontra t-tibdil fil-klima bħala parti minn pjan biex jitnaqsu l-emissjonijiet għal arja aħjar. Intant skemi eżistenti bħal dawk ta' installazzjoni ta' pannelli u tagħmir ieħor se jiġu estiżi, filwaqt li se jiġu allokati mal-1.5 miljun euro għall-iskrappjar ta' vetturi se jkun hemm tnaqqis fuq it-taxxa ta' ċirkolazzjoni fuq ċertu muturi u tnaqqis ieħor ta' taxxa fuq vetturi li jintużaw għal ftit ġranet biss.